Allat kundannabbli ta' tfih ta' perżut f'Koran f'Mater Dei weħel il-Gvern. Simon Busuttil, f'intervista qasira fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, waħħal fil-Gvern għal dan l-inċident għaliex skontu li kieku l-vilifikazzjoni ta' reliġjon għadha reat kriminali dawn l-affarijiet ma jsirux. Ir-raġuni tagħna għalfejn ma qbilniex ma' dan kien eżattament dan l-inċident biex dawn it-tip ta' inċidenti ma jiġrux. Għal Simon Busuttil f'sitwazzjoni fejn huwa ċar li hemm bżonn tiktar toleranza li tressa jew tedet li tressa n-nies il-qorti hija s-soluzzjoni. Għaliex grazzi għal Joseph Muscat u minn Bonnici, dan issa sar xi ħaġa legali illi tagħmilha. Però stqarrija mill-Ministeru għall-Ġustizzja tinnota kif bl-emendi favuri libertà tal-espressjoni fl-ebda punt ma ġiet permessa t-tixrid tal-mibeda reliġjuża. Bl-emendi permessa kritika u satira fil-limiti tal-Istat Demokratiku u lajk, imma kull reliġjon jibqa' protett kontra l-mibeda. Fil-fatt, jekk wieħed jinsulenta reliġjon b'mod li l-qorti tqis li juri ħsieb li għal mibeda jew vjolenza, allura jkun reat serju ħafna. Fl-istess intervista l-kap tal-Oppożizzjoni kompla jbeża dwar l-investiment fis-saħħa. Investiment sa' 200 miljun euro li se jibbenefika minnu l-poplu kollu mingħajr ma joħroġ ċenteżmu, filwaqt li l-ħaddiema għandhom xogħolhom garantit. Però skont Busuttil, il-ħaddiema fl-isptar ta' Għawdex kollha kemm huma jinsabu fl-ama. Jidhirli hawn mad-900 jaħdmu fl-isptar ta' Għawdex, kollha rashom maqtuha ma jafux ser jiġri minnhom. B'risposta l-Partit Laburista nota kif dan l-investiment se jġib kwalità ta' ħajja aħjar, anke fi sptarijiet li fi żmien meta Busuttil kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista tħallew fi stat ta' telqa. Xi ħaġa li qed isostni anke l-ex-deputat tal-Partit Nazzjonalista Albert Fenek li dejquh sejjer ivvintati u affarijiet li n-nies jimmaġinaw dwar il-proġetti tas-saħħa. Fenek li għażel li jkun il-bot minn negattività tal-kap tal-Oppożizzjoni li ilu għaddej biha u li jintensifika fl-aħħar xhur. Huwa ċar temm jgħid il-Partit Laburista li Simon Busuttil u l-establishment politiku tiegħu huma l-uniċi li qed jażlu li jibqgħu negattivi fuq investimenti bħal dawn u qed jispiċċaw iżolati minn dak li verament qed iħoss il-poplu Malti u Għawċi.